Il-Gżborġ u l-Partit Nazzjonalista huma ċari daqs il-kristall dwar il-fatt li jaqblu mas-sussidju tal-enerġija u dan il-Gvern ta' Roberta Bela jafu sew. Fil-fatt f'konferenza tal-aħbarijiet li saret mill-Ministri tal-Gvern Mirjam Dalli u Tlajd Karwana, il-Labor stess spiċċa konferma li l-kap tal-Partit Nazzjonalista mhux kontra is-sussidji tal-enerġija. Mistoqsija minn Net News biex tajt meta l-kap tal-Partit Nazzjonalista qal li huwa kontra s-sussidju, il-Ministru Mirjam Dalli fil-fatt naqset milli tagħmel dan. Mela m'għandekx klip jgħidlek għaliex ma qalx. Ma taqbilx tkompli jingħata ġifieri. Mhux qed ngħidlek mhux għalhekk qed ngħidlek. Għalhekk il-Partit Nazzjonalista insista mal-Gvern biex minflok jintilef fin-negattività u l-politika tal-biża' isib is-soluzzjonijiet tal-problemi li ħoloqu stess. Għax fl-aħħar mill-aħħar danu dak li jistennew minn għandhom il-familji Maltin u Għawċin. Intant, meta pressata minn Net News dwar id-dil għal provvista tal-gas, il-Ministru Mirjam Dalli qalet li ma tafx meta se jiġu konklużi n-negozjati. Meta jiskadi l-kontrat għax ma saqsejtux. La darba il-ftehim tagħna. Ma tafx meta jiskadi l-kontrat mela? Assolutament mhuwiex il-każ u tafu wkoll għaliex irrepetejniha kemm il-darba li aħna gvern li ser jagħti garanzija u qed jagħti garanzija ċara sew fejn jidħol il-prezz u anke fejn tidħol il-provvista. Il-kontratt meta jiskadi metlix id-data ta' meta se tkunu qegħdin tilħu dan id-deal cut-off date m'għandkomx lanqas. U fid-dawl ta' dan kollu, il-Ministru Dalli lanqas ma ridet tammetti li d-deal li għandu l-Gvern bħalissa jiskadi fi żmien ftit xhur.